Wara l-elezzjoni tal-erba tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista l-MZPN, iż-żgħażagħ favur Simon Busuttil żammu l-maġġoranza tal-membri fl-eżekuttiv din il-Fera taż-Żgħażagħ Nazzjonalisti. Dan hekk kif Joe Greg żamm postu bħala President tal-Fera Nazzjonalista minkejja li ġab mid-vot inqas mill-Kunsill Nazzjonalista tal-Mellieħa Gabriel Mikallef. F'din l-elezzjoni Gabriel Mikallef li huwa mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ġab l-aktar voti b'77% tal-voti. Minkejja dan l-ammont kollu ta' voti l-amministrazzjoni ġdida għażlet lil Joe Greg bħala President u Gabriel Mikallef ingħata l-irwol ta' Assistent Segretarju Ġenerali tal-MZPN. One News jinsab informat li waqt din l-ewwel laqgħa tal-eżekuttiv tal-MZPN ftit wara l-elezzjoni Gabriel Mikallef pretenda bid-dritt li jsiru President u kif twarrab qajjem paniku u rid jirreżenja minnu fih. Kien biss b'intervent ta' diversi persuni li baqa' ma tefax ir-reżenja tiegħu. Għal din l-elezzjoni kienu eliġibbli jivvutaw it-tesserati nazzjonalisti li għandhom bejn 19 u 30 sena, iżda kien hemm nuqqas ta' interess hekk kif ivvutaw biss 300 persuna. L-elezzjoni tal-erba saret sena wara minn meta kellha sseħħ, hekk kif it-terminu tal-eżekuttiv tal-MZPN kien sa Novembru tas-sena l-oħra. Kien One News li din il-ġimgħa rrapporta kif l-eżekuttiv tal-MZPN li kien ħaġa waħda mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil tawwa li żmien biex issir din l-elezzjoni sabiex f'dan iż-żmien isibu n-nies viċin tagħhom u jaqdu bl-eżatt il-15-il persuna biex bekk ma ssirx elezzjoni. L-eżekuttiv tal-MZPN tella l-lista tal-persuni li ħerġin għal din l-elezzjoni jumejn biss qabel l-elezzjoni. Iżda dan l-attentat li ma ssirx elezzjoni ma rnexxiex, hekk kif żgħażagħ mill-fazzjoni ta' Delija sfidaw dan u ħarġu diversi żgħażagħ li huma mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Wieħed minn daw kien l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-MZPN Gabriel Mikallef li tefa' n-nominazzjoni tiegħu fl-aħħar minuta. Wara dan ir-riżultat, diversi persuni marru fuq il-midja soċjali sabiex juru l-għadab tagħhom. Persuna qalet kif kollox kien maħdum bit-silla, hekk kif min ġab l-aktar voti ma laħqx President.